Iċ-ċittadini Ewropej ngħataw leħen f'konferenza li għandha lan li tfassal il-futur tal-Blokk Ewropew. Il-konferenza hija inizjattiva bejn il-Parlament Ewropew, il-Kunsill Ewropew u l-Kummissjoni. Fis-sala magħrufa bħala l-Hemicycle fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu, is-sibt saret is-sessjoni plenarja inawgurali tal-konferenza dwar il-futur tal-Ewropa, li fiha għadd ta' ċittadini mid-diversi membri stati ingħataw l-opportunità jagħtu l-viżjoni tagħhom. Din il-konferenza qed tkun deskritta bħala opportunità unika u f'waqta għaċ-ċittadini Ewropej biex ikollhom dibattitu dwar l-isfidi u l-prijoritajiet tal-Ewropa, irrispettivament minn fejn huma jew x'jagħmlu, il-post fejn ċittadini Ewropej jistgħu jitkellmu dwar x'futur iridu għall-Unjoni Ewropea. Sabiex titfassal din id-direzzjoni ġdida, iċ-ċittadini Ewropej kollha permezz ta' pjattaforma online għandhom iċ-ċans jgħaddu l-ideat tagħhom. Il-konferenza nnifisha tinkludi membri parlamentari Ewropej, membri tal-Kunsill Ewropew, oħrajn mill-Kummissjoni Ewropea, membri parlamentari mill-Istati membri, għadd ta' sindki u 80 rappreżentant mill-bordijiet ta' ċittadini Ewropej li minnhom mill-inqas terz kienu taħt il-25 sena. Il-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista Roberta Metsola fil-bidu ta' diskors tagħha f'din il-konferenza qalet il-proġett Ewropew tagħna għadu mhux mitmum. Metsola qalet li l-Ewropa hija paċi, arja nadifa, ġustizzja, drittijiet, opportunitajiet u ħafna affarijiet oħrajn. Hija saħqet li dan u żmien importanti għall-Unjoni Ewropea. This is our time of opportunity. Let us think of what can be rather than what is. Għal din is-sessjoni plenarja attendew ukoll membri parlamentari nazzjonalisti Claudette Buttigieg u Joseph Ellis. Din il-konferenza se tkun mifruxa fuq sena sħiħa, sena li tula se jinġabru ideat dwar il-ħafna oqsma b'temi bħal tibdil fil-klima, it-teknoloġija u l-affarijiet barranin jissemmew fl-ewwel plenarja tas-Sibt.